Il-Partit Nazzjonalista ta' Bernard Grech għal kif gvern Nazzjonalista taħt Lorenz Gonzi kien naqqas it-taxxi għal ħaddiema Maltin Wawċin. Din id-dikjarazzjoni li komplett toħroġ fid-deher il-politika tal-passat li humedi fuq għall-Partit Nazzjonalista għal f'dibattitu politiku fuq l-istazzjon tar-radju tal-Knisja il-kandidat Nazzjonalista Grem Bencini. Hawnhekk il-Ministru Owen Bonnici fakkar kif it-tnaqqis tal-income tax kienet waħda mill-ħafna wiedi tal-Lorenz Gonzi li ma twettqux u kellu jkun il-Partit Laburista fl-2013 li tela fil-gvern u implementa it-tnaqqis fit-taxxi tad-dħul. Meta jiġu tal-Partit Nazzjonalista jitkellmu fuq it-taxxa, jiena verament nimmeraviglja ruħi għax daw jinsew. Illi Lorenz Gonzi kien tela blajta li ħajnaqqas l-income tax. U dik il-weda ma miliex. Ukoll naqqas l-income tax. Dik il-weda ma miliex. Urrid infakrek. Urrid infakrek illi meta ġi biex jimplementa dik il-weda meta tela Lorenz Gonzi bħala Prim Ministru. Huwa kien qal iċ-ċirkostanzi inbidlu. U ma naqqasix, iċċekkja l-affarijiet tiegħu. Dik il-weda mbagħad implementajni aħna gvern Laburista. F'dikjarazzjoni ċara l-Ministru kandidat Laburista Owen Bonnici għal kif innisem barra jafu minn fil-passat olla l-kontijiet lil Maltin u lil Lawċin u minn fil-preżent u l-futur baqa' u se jibqa' jtejbilhom il-kwalità tal-ħajja. N-nies fit-triq jafu x'kien ifisser il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, żieda fil-kontijiet ta' dawlu l-ilma, żieda fil-prezzijiet tal-fuel inkollu jolew. Gvern Laburista anka f'pandemija daħħal idejh fil-but għax kellna ekonomija b'saħħitha u ta' l-għajnuniet u ħajkompli jagħti l-għajnuniet. Aħna kull weda li għamilna din hija importanti ħafna hija kosted. Aħna nafu kemm ħa tiswa. Fid-dibattitu mmexxi mill-professur Andrew Azzopardi, Grem Bencini evidentament imniggeż bil-fatt li Beppe Fenech Adami se jkun qed jikkandida ruħu fuq l-istess distrett tiegħu wara ritirat Kirsty De Bono, qal b'mod indirett li Fenech Adami mhuwiex wieġ ġdid bħalma għamel fuq l-istazzjon nazzjonali f'din il-kampanja. Beppe huwa parti minn tim fuq id-disa distrett u fuq it-tmien distrett fejn dat-tim hemm nies b'wuċuħ ġodda u nies t'esperjenza.